L-ewwel ftehim minn tnejn dwar l-art tal-Lavembra f'Ħalqormi kien sar mingħajr lanqas biss kien jaf li qed jinħadem il-Kummissarju tal-Artijiet, li fl-aħħar mill-aħħar kien se jkun responsabbli għal dan id-deal. Żvela dan id-dettall il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li f'One News Breakfast kien qed jikkummenta dwar żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali li kkundannaw lil Jason Azzopardi. Jiena infurmat ukoll illi fuq l-ewwel kuntratt li semma Dr. Abbera li huwa kuntratt tal-biża'. Kuntratt tal-biża' huwa kuntratt li jikser il-liġijiet kollha ta' dan il-pajjiż. Laqqas il-Kummissarju tal-Artijiet ma kien jaf. Tant kemm ridu jaqduh iż-Żaren Vassallo u tant kemm għamlu kollox bil-għaġla u bil-ħeffa li l-Kummissarju tal-Artijiet li nħatar fi żmienhom u serva fi żmienu fi żmien gvern preċedenti laqqas lilu ma kienu qalu. Ara daqsxejn kemm hija serja. Dak l-ewwel kuntratt kien deskritt bħala ħadma b'ħażen mill-avukat Robert Abela li wkoll kien qed jieħu sehem fl-istess programm. Ħadma b'ħażen. Għaliex fil-verità ntwera ħafna ħażen, jiġri fir-rapport dal-element tal-eżerċizzju tal-ħażen f'dak li sar joħroġ throughout. Ġara dan fl-2009 isir fidi ta' ċens ta' din il-proprjetà bil-formula solita ta' kif wieħed jifdi ċens, però ir-riżultat ħaġa mbagħad fl-2011 il-Kummissarju tal-Art jissenjala illi x'aktarx illi kien hemm trasferiment ta' proprjetà illi sar biksur tal-liġi li. Bħalli kieku dak li seħħ fl-2009 ma kienx biżżejjed, kien hemm pass ieħor 3 snin wara, sena qabel l-elezzjoni ġenerali u li minnu kompla jgawdi Żaren Vassallo, li meta xedt mal-awditur qal li tal-Marsovin li kienu fil-possess tal-art qablu qalulu li kien hemm Ministru li jaf kollox. Ministru li ma qalx minnu. U għal xi raġuni li jien ma nistax nifhimha, l-istima li ntużat ta' dik il-proprjetà kienet tmur lura għall-1990. U għalhekk l-Awditur Ġenerali qed jgħid din l-istima l-mod kif saret l-istima hija bla spjegazzjoni u bla loġika u hekk hi. U x'ġara fl-2012 issa hawnhekk li wieħed jifhem il-ħażen tas-sitwazzjoni. Inti kellek sitwazzjoni fejn infeda ċens l-2009. Fl-2012 tħassru wkoll il-kundizzjonijiet kollha illi kienu marbutin ma' dak iċ-ċens. U tħassru bla ma sar ebda ħlasa biex inħelsu biex inħelset minn din dawn il-kondizzjonijiet. B'dawk il-kondizzjonijiet dik il-proprjetà fil-verità ma kienet tiswa xejn għall-mirrieda. Il-Ministru Bonnici reġa' fihem kif kemm ilu fil-politika ma ltaqax ma' rapport tal-Awditur Ġenerali ta' dan it-tip. Fisser kif dawn huma l-ewwel żewġ rapporti minn 4 li talab u diġà huwa ċar li issa l-pis irid jerfgħu l-eks Ministru li llum huwa deputat ewlieni ta' Simon Busuttil. Huwa ovvju li Jason Azzopardi kien jaf kollox mill-bidu sal-aħħar. Kollox kien jaf Jason Azzopardi. Meta taqra il-rapport induna li dan kien jaf kollox, kien jaf x'qed jiġri.